Insellem ikun ħadd, Dr. Christine Muscat, u nixtieq nirringrazzja lil Malta University Historical Society tal-istadina biex naqsam din il-webinar qasira magħkom. Qegħdin fl-istaġun tal-festi u jien iddeċidejt li nkellimkom dwar festa partikolari ħafna, il-festa ta' Santa Clara organizzata mis-sorijiet ta' Santa Maria Maddalena. Ngħaddu minnu fih għall-slides li ppreparajtilkom. Bħalissa qegħdin naraw lokalità f'Malta dekorata għall-festa. Din is-sena il-festi se jkunu kemmxejn differenti, però hija ħaġa sabiħa li aħna nitkellmu dwar kif kienu jkunu il-festi fil-qedem, kif kienu jkunu organizzati il-festi fil-seklu 18, f'dan il-każ fis-seklu 18. It-titlu ta' din il-preżentazzjoni hija l-Festa ta' Santa Clara tas-Sorijiet tal-Maddalena bejn il-1776 u l-1797. Mela, insomma, minnu fih fis-suġġett dan huwa il-pjan kif qassamt il-preżentazzjoni. Ħanibda billi nitkellem dwar il-Sorijiet tal-Monasteru ta' Santa Maria Maddalena u mbagħad inkellimkom dwar il-festa titolari tagħhom dedikata lil Santa Clara u minn dan li nkunu għadna nippruvaw inniżlu xi konklużjonijiet. Mela, iva fiż-żmien il-Kavalliri kien ikun hemm festi, kienu jorganizzaw festi, u hawnhekk qegħdin naraw il-Knisja ta' San Juan, il-Katedral ta' San Juan, bimli nies jidher illi qed jippreparaw għal xi quddiesa importanti, għal xi quddiesa solenni li x'aktarx kienet organizzata għal xi festa, għal xi festa. Din il-pittura hija pittura ta' Antoine Favre u qiegħda r-Russja fil-Mużew Hermitage ġewwa St. Petersburg. Għal-festi fiż-żmien il-Kavalleri kienu jorganizzaw quddiesa kantata, quddiesa solenni, kienu jorganizzaw ukoll purċissjoni. Naturalment, jekk il-parroċċa kienet tkun parroċċa żgħira, il-purċissjoni kienet tkun kemmxejn żgħira, mentri jekk il-parroċċa kienet parroċċa importanti, parroċċa ħafna lis-sinjuri, il-proċessjoni kienet tkun itwal u ikbar. Kien ikun hemm anke xi mużika, xi mużiċisti li kienu jdoqqu fit-toroq u jipprovdu ftit gost għan-nies ta' dik il-lokalità. Jiġifieri bejn wieħed u ieħor l-ingredjenti ta' festa tal-lum kienu hemm anke fis-seklu 18. Il-quddiesa, il-proċessjoni u il-divertiment ta' ġottorok. Hawnhekk naraw il-faċċata tal-monasteru tal-Knis tas-Sorijiet tal-Maddalena. Din hija l-uniku disinn li għandna tal-faċċata, mhuwiex disinn li joħod allura għas-seklu 18, huwa disinn li sar fis-seklu 19. Li ħadna minn fuq ċertifikat mediku, però huwa l-unika idea li għandna ta' kif kienet il-faċċata tal-Knisja u il-monasteru tal-Sorijiet tal-Maddalena fiż-żmien tal-Kavalliri. Illum il-ġurnata l-unika żewġ partijiet ta' dan il-monasteru li għadhom magħna hija l-Knisja u li qed taraw fuq il-naħa tax-xelluk u fuq in-naħa tal-lemin qegħdin taraw il-store rooms li għadhom jeżistu wkoll. Il-parti tan-nofs m'għadix teżisti illum dik il-biċċa hemm l-iskola primarja tal-Belt Valletta. Mela, il-monasteru ta' Santa Maria Maddalena. Iva nixtieq l-ewwel nett nispjega illi fil-arkivji l-istituzzjoni, l-komunità tiġi imsejħa bħala monasteru, mhux kunvent.
jina nżomm ma' terminoloġija ta' dak iż-żmien u nuża din terminoloġija. Ġifieri kunvent monasteru, però jiena nuża terminoloġija monasteru għas sempliċi raġuni li hekk jirreferu għalih fl-arkivi tas-seklu 16, 17 u 18. Issa, dawn is-sorijiet ta' din il-komunità kienu jgħixu skont ir-regola ta' Santa Chiara, ta' Santa Clara. Jara, jo Clara, ja dijem stess Santa, nitreferu għal Santa Chiara ta' Sisi. U dan nafuħ, għax kifet taraw, fuq l-screen, hemm dan l-arkivju li jgħat fil-Kurja, l-arkivju huwa fil-librerija tal-Kurja, u hawnhekk hawn miktub ċaru tont illi s-sorijiet tal-monasteru ta' Santa Maria Maddalena jgħixu skont ir-regola ta' Santa Chiara. Mbagħad fil-paġni li jmiss hemm il-spjegazzjoni tal-regoli kollha. Però dan nafuh peress li dan il-ktieb jispjegalna fid-dettall ir-regola ta' Santa Chiara. Issa, f'dan l-ispjegazzjoni tar-regola jidher biċ-ċar illi l-ġranet tagħhom, is-sorijiet il-ħajja tagħhom kienet ħajja dedikata għat-talb, dedikata għat-talb u l-meditazzjoni. Kienu jitolbu għal insara, kienu jitolbu għal dawk l-insara li kienu għeddin jiġġieldu kontra armati ta' reliġjonijiet oħra, però it-talb ma kienx l-unika attività li kien isir f'dak il-monasteru, fil-monasteru tal-sorijiet tal-Madalena. Qabel ma nispjegalkom fuq xi xogħlijiet oħra li kienu jagħmlu s-sorijiet dan il-monasteru, nixtieq anka ngħid illi fil-seklu 16, 17 u seklu 18 kien hemm ħafna monasteri tal-Madalena fl-Ewropa, speċjalment fl-Italja. Tagħna wasal Malta taħt żmien taħt il-ħakma tal-Kavalieri lejn l-aħħar tas-seklu 16. Il-monasteri tal-Madalena kienu partikolari ħafna, kienu partikolari għax kellhom l-obbligu illi idaħlu fil-monasteru anka nisa illi qabdu t-triq ta' prostituzzjoni. Din ma kienx issir f'monasteri oħra fejn il-monasteri l-oħra kienu jaċċettaw l-iktar nisa verġni. Però fil-monasteri tal-Madalena kienu aċċettati anka nisa illi kienu qabdu t-triq tal-prostituzzjoni u ridu jibidlu ħajjithom u jiddedikaw ruhom għat-talb. Kemm kien hemm sorijiet fil-monasteru tal-Madalena? Tul iż-żminijiet il-numru ta' sorijiet kien ivarja. Bejn wieħed u ieħor qegħdin nitkellmu bejn 45 u 70 soru. Ġifieri daq kien hemm ftit iktar u daqqa kien hemm ftit inqas. Lura għal suġġett tagħna, lura għal dak li qed naraw fuq l-slide, iva kienu jisajru, kien hemm sorijiet li kienu jisajru mhux biss għall-komunità, imma kienu anka jippreparaw ħelu tipo ta' kejkijiet u gallettini li kienu jibbatu bħala rigali naturalment per eżempju l-inkwizitur, fint, ma kienu jippreparaw ċertu ħelu li kienu jibbatu l-emmulaw. U ta' min jgħid illi mhux is-sorijiet kollha kienu tal-istess livell, fil-monasteru kien hemm sorijiet
li kienu jsejħulhom il-korristi, li kienu il-sorijiet l-iktar importanti, l-iktar li kienu jkunu jafu jiktbu, jafu jaqraw, u kienu jamministraw il-monasteru bħalma kienet il-madre, il-vikarja, l-assistenta tal-madre, dawn kienu kollha sorijiet biex ngħidlek importanti li kienu jieħdu ħsieb il-monasteru, l-amministrazzjoni tal-monasteru kienet f'idejhom. Mbagħad kien hemm is-servi, kienu sorijiet oħra, kienu sorijiet ta' livell iktar baxx li prattikament daw is-sorijiet kienu jagħmlu ix-xogħol domestiku fil-monasteru, jsajru, kienu pereżempju anke jieħdu ħsieb is-sorijiet anzjani, u xogħol bħal dan. Il-maġġoranza ta' dawn is-sorijiet kienu illitterati għalkemm sibt evidenza li kienu jalmuhom jiktbu isimhom. Kienu jippruvaw jalmuhom jiktbu biex ngħidlek. Fil-monasteru ma kienx hemm biss sorijiet, kien hemm ukoll edukande li kienu tfajliet ta' bniet ta' familji benestanti li kienu qegħdin hemm fil-monasteru biex jitalmu jiktbu jaqraw, jitalmu forsi anke reliġjon. U kien hemm anke donate. Min kienu daw id-donate? Daw id-donate kienu tfajliet li kienu fil-monasteru jgħixu ħajja reliġjuża mal-sorijiet ġol monasteru, però ma kienux jieħdu voti, ma kienux jagħmlu l-vot tal-kastità, tal-obbedjenza u tal-povertà u naturalment laqqas dak tal-klausura. Barra donate, l-edukande, s-sorijiet, korristi u s-servi, kien hemm ukoll skjavi, kellhom skjavi, mhux ħafna tnejn tlieta, ma kien hemm preżenza ta' skjavi fil-monasteru u kien hemm anke xi sefturi li nimmaġna kienu jgħinu lis-sorijiet bit-tindif ta' dan il-monasteru li kien monasteru kbir. Mela, barra sajru il-sorijiet kienu anka jħitu għad naraw rappresentazzjoni ta' din il-ħaġa, sorijiet ta' din jħitu, fuq l-slide kienu jirraqmaw u l-iktar li kienu jħitu, jisewu, jirraqmaw huma l-ilbis reliġjuż tal-qassisin bħal xi pjaneta jew affarijiet oħra. Ġifieri, u kienu jitħallsu tiegħu dan ix-xogħol, kienu jagħmlu dan ix-xogħol u kienu jitħallsu tiegħu. Barra dan ix-xogħol li huwa relatat biex ngħidlek max-xogħol tan-nisa, barra minn hekk kien hemm anke sorijiet li kienu kapaċi jpinġu. Kien hemm pereżempju hemm dan l-inkwatru ta' ras San Juan li qiegħed bħalissa fil-monasteru ta' Santa Caterina illi sar minn Suor Florinda Smeralda Chantar. U affirmat minna u Suor Florinda Smeralda Chantar kienet soru tal-Madalena. Jiddispjaċini ritratt ta' dan il-pittura ma tantx hu ritratt tajjeb, imma l-inkwatru qiegħed floli ħafna u ma tantx għamilt biċċa xogħol tajba minna din biċċa xogħol. Mela, nidħlu fis-suġġett tal-festa. Il-festa illi jiena ħarist li l-kontijiet tal-festa ta' bejn l-1776 u l-1797. U naraw jekk nagħmlu paragun bejn dak li ntnefa fil-1776 u dak li ntnefa fil-1797, mill-ewwel naraw illi il-festa li kienet issir fil-1776 kienet iktar elaborata u kienet tirrikjedi nefqa ħafna ikbar minn dik tal-1797. Jiġifieri diġà wieħed jista' jara illi kien hemm qisu
Il-festa kienet festa kbira, imma mal-żminijiet il-festa saret iktar biex ngħidlek iktar sempliċi u kienet tirrikjedi nefqa ħafna inqas. Mela, il-festa ta' Santa Clara hija festa li tiġi ċelebrata fit-12 ta' Awwissu. Fuq l-iskrin qegħdin naraw il-skultura fil-ġebel ta' Santa Clara, li din qiegħda fuq in-naħa ta' ġewwa tal-Knisja wara l-artal. Hawnhekk qed naraw fil-fatt din il-parti fejn hemm il-titulari il-pittura tal-Madalena fin-nofs, u mbagħad hemm Santa Chiara fuq naħa u San Francisco fuq in-naħa l-oħra. Mela ħanibdew billi nitkellmu fuq il-festa ta' ġewwa. Illum il-ġurnata aħna meta nitkellmu fuq il-festi, nitkellmu fuq il-festa ta' ġewwa li hija l-parti reliġjuża tal-festa u l-festa ta' barra li hija l-parti sekolari tal-festa. Issa kif se naraw fil-slides li jmiss, anka fi żmien il-kavalliri din il-festa li kienet tiġi organizzata minn storijiet tal-Madalena kienet tikkonsisti minn parti reliġjuża u parti sekolari. Huwa mniżżel ċaru tont fid-dokumenti illi il-festa ta' storijiet tal-Madalena kienet issir permezz ta' flus li nġabru minn matul is-sena, ġifieri kienu jagħmlu ġabra speċjali għal-festa. Kienu nġabru l-flus għal-festa. Waħda mill-ispejjeż inniżla fil-kontijiet fil-1776 hija rigali spiża li kienu jagħmlu għal tliet rigali. Rigal li kienu jagħtu sorijiet lill-Visconti, rigal li kienu jagħtu lill-avukat tal-monasteru u rigali ieħor li kienu jibatu il-palazz. Nimmaġina jiena il-palazz tal-Grammastru. Wieħed isaqsi għal fejn daw il-nies kienu jirċievu rigal. Ir-risposta tiegħi hija x'aktarx għax kienu benefatturi kbar tal-festa u fil-każ tal-Visconti u fil-każ tal-Avukat hija probabbli illi dawn kienu jaħdmu biex jiġbru l-flus għal-festa ta' sorijiet tal-Monasteru tal-Madalena. Din toħroġ l-evidenza ta' din il-ħaġa qiegħda fil-fatt illi f'wieħed mill-kontijiet il-prokuratur kiteb illi il-Visconti ħa rigal, xtraw rigal għal-Visconti u r-rigal kien propju skutella. Forsi xi ħaġa simili bħal dak li qegħdin naraw fuq l-isprin bħalissa, però xtraw skutella li taw bħala rigal lill-Visconti għal xogħol tiegħu. Biex inkun iktar preċiża, l-kliem li użaw huwa per le sue fatiche għal battikati li ha biex ngħidlek biex jiġbor il-flus għal-festa ta' Santa Clara. Għal-Qudisa. Nafu li fil-1776 u fil-snin ta' wara, sa' tista' tgħid bidu tal-tmenjinijiet, il-Qudisa kienet tiġi mmexxija mill-Iskof. U din qed tgħidilna ħafna, din qed tgħidilna illi il-Qudisa kienet Qudisa speċjali ħafna. Li l-Qudisa kien jimexxiha l-Iskof hija xi ħaġa speċjali ħafna, kienet Qudisa importanti. Barra l-Iskof kien hemm il-predikatur, dak li kien jiġi msejjaħ biex jagħmel il-paniġirku u qassisin
أخرى. في الثمانينيات ننطعو اللي الإسقف مش يعت يجي مسمي يجي في ريش أكترش اللي دي كينات تراديزيوني التراديزيوني كينات اللي الإسقف كيني ماشي القديسة في السبعينيات وفي البدو تاع الثمانينيات إمام بات الإسقف وقف يبارتيشيبا في القديسة على الفستة تاع سانتا كلار. L-iktar spiża kbira li kienu jagħmlu s-sorijiet għall-festa kienet il-mużika. L-iktar li kienu jonfqu kienet fil-mużika. U naraw li fis-sebgħinijiet kienu jonfqu ma' 28 skut għal maestro u għall-orkestra u għall-mużika li kien jipprovdi. Kien jipprovdi l-mużika għall-vespri, jiġifieri għall-ewwel parti tas-serata, kien jipprovdi mużika anke għall-filgħodu, għall-waqt il-quddiesa u anke għat-tieni vespri, jiġifieri t-tieni parti tas-serata. Fl-1776 u anke snin ta' wara, il-maestro għandna l-isem tal-maestro li kien fra Giuseppe San Martin u mbagħad naraw li iktar il-qudiem kellna maestro ieħor li huwa fra Andrea Mallia li kien jieħu 17 skut flok 28 skut, jiġifieri naqsu mis probabbli il-mużika li kienu jduqqu waqt il-festa forsi ġiet imnaqsa xi ftit. Il-spiża ektorina. Interessanti il-fatt li fil-disajnijiet, ġifieri fl-1791 design u l-snin ta' wara sal-1797 design, l-isem tal-maestro ma jidirx fil-kont. Ma jissemmiex il-maestro, jittissemma li saret spiża għal-mużika u l-spiża f'dawn iż-żminijiet kienet più o meno 17 skut, niżlet għal 16 skut u fil-1797 kienet 22 skut. Però l-isem tal-maestro mhux qiegħed hemm. Dina mhix ħaġa daqs ekstramba, għas-sempliċi raġuni li inti kellek prokuraturi differenti tul iż-żminijiet kien jinbidel il-prokuratur u kien hemm prokuraturi li kienu jikdbu kollox, jikdbu d-dettalji, jikdbu ċerta spjegazzjonijiet u kien hemm oħrajn li kienu iktar jikdbu fil-qosor u da il-prokuratur li kien hemm fil-1799 sal-1797 kien prokuratur illi kien jikteb kollox fil-qosor, ma kienx jidħol fl-ebda dettalji. Infakkarkom illi fl-1798 il-monasteru tal-Madalena ġi soppress minn Napoleon għal dejjem. Jiġifieri meta qed nitkellmu fuq dak li kienet jiġri fil-festa fl-1797, infakkarkom li di kienet l-aħħar festa tal-sorijiet tal-Madalena. Mela, naraw fil-kont tal-1776 jispjega illi kienu jikru ordni. Kienu jikru organi minn għand da Gaetano Turillo li kien anka jġorr dal-organi, ġifieri kien xi tip ta' organi li tista' iġorr minn post għall-ieħor u kienu anka jħallsu raġel biex jopera l-minfaħ. Ġifieri hawnhekk ġibtilkom da xejn ta' disinn żgħir li juri possibilità ta' xi tip ta' organi li jista' jiġġar minn post għall-ieħor, għandek il-persuna li qed tdoqq l-organi u għandek il-persuna illi bil-minfaħ qiegħda topera l-organi. Kien hemm ovvjament parteċipazzjoni barra l-parteċipazzjoni tal-kleru, l-parteċipazzjoni tal-mużiċisti, tal-maestro, kien hemm parteċipazzjoni ta' nies oħra għall-festa, kien hemm dak li jarma il-Knisja b'dekorazzjonijiet speċjali għall-festa. Kien hemm dak li ġorr l-armar
minn ġo xi storrum għall-Knisja. Sagristan kellu jaħdem iktar u tħallas sitt tari għall-sforzi tiegħu għall-waqt il-festa. Mbagħad kien hemm anke direttur, helpers u raġel għall-malbien. Dawn it-tliet personaġġi huma interessanti. Il-direttur, il-helpers u raġel ta' malbien jidru fil-kontijiet tal-ewwel parti biex ngħidlek ta' meta hija ċara li l-festa kienet festa kbira u elaborata. Iktar tard dawn il-personaġġi ma jidrux. Direttur, helpers u raġel mal-bib turi biċċar illi kien hemm nies ta' pożizzjoni soċjali għolja ħafna li kienu jattendu għal din il-festa fil-Monastero tal-Madalena. Kien hemm dak il-raġel li jiftilhom il-bib, jilqaħħom fil-bib. Kien hemm il-helper li ħajħodhom jakkompanjhom għal post fejn kienu post se jpoġġu joqogħdu. U kien hemm anki id-direttur li kien qiegħed jħossib li dan kollu jsir sewwa u mingħajr taħwit. Il-provvista ta' oġġetti kienu għal-festa ta' Santa Chiara iġibu mill-Knisja tal-Karmlu għall-Knisja tagħhom bħall-dakkin tal-Iskof. Kienu wkoll jittrasportaw mill-Knisja ta' San Pawl għall-Knisja tagħhom, il-Knisja tal-Madalena, kredenzine, jisejrhom kredenzine, sussib ta' kabolżaj. Din hija xi ħaġa biex ngħidlek misterjuża għalfejn kienu jġibu daw il-kabardżar daw il-kredenzini għall-ġol-Knisja għal waqt il-festa. Jiena għandi suġġeriment jista' jkun li forsi dawn kienu jintużaw biex jiġu eżebiti xi teżori artistiċi tal-komunità. Forsi kienu xi oġġetti tal-fidda jew oġġetti oħra li kienu jiġu poġġuti fuq dawn il-kredenzini biex jarhom kulħadd. Spejjeż oħra konnessi mal-quddiesa solenni kienu jixtru 8 litri u nofs ta' imbit abjad għas-sakristija. Hija nniżla li għas-sakristija, ġifieri ma nistgħux forsi ngħidu forsi dak jixrobu l-imbit waqt il-party jew waqt il- le kien għas-sakristija. Sakristija ġifieri għall-użu ta' waqt il-quddies. Li qed turina li għall-quddiesa kien ikun hemm ħafna qassisin. Ħafna qassisin kienu qatzu l-quddiesa għalhekk kellhom bżonn ta' kwantità sostanzjali ta' imbit abjad. U kienu jixtru anke ħafna weraq tar-rant. Weraq tar-rant li kienu jagħmlu l-kuruni bihom u dan il-kuruni kienu jużawhom biex jiddekoraw il-vażuni minn dak li rajt jiena, dak li ħrixt mill-kontijiet tal-festa, jidher li daw il-kuruni tar-rant kienu qed jiġu intużati biex jiddekoraw xi vażuni li kien hemm ġol-Knisja. Interessanti jiena dan huwa naturalment xi ħaġa forsi illi toħodna ħafna il-bot fl-istorja meta f'reliġjonijiet pagani kien jintuża il-rant li kien jiġi konsagrat ir-rant u moti il-nisa verġini. Dawk li jihdu dawk il-verġini li jihdu l-vot tal-kastità kienu jiġu preżentati weraq tar-rant. Interessanti illi s-sorijiet tal-Madalena kellhom il-vot tal-kastità u kienu jiddekoraw il-vażuni fil-Knisja b'daw il-kuruni tal-weraq tar-rant. Però nixtieq nżid illi l-użu tal-weraq tar-rant fil-Knejjes għal-festa huwa komuni anke għal-Knejjes oħra, ġifieri mhux neċessarjament
il-knejjes ta' sorijiet tal-klawsura kienu il-knejjes għal-festa kienu jiġu dekorati bil-weraq tar-rad. Però interessanti illi hemm konnessjoni mal-kastita, konnessjoni pagana mal-kastita. Issa qegħdin naraw il-pjan tal-monasteru u f'ċirku aħmar il-bitħa tal-monasteru. Il-komunità ta' sori tal-Madalena kienu jorganizzaw ukoll festin żgħir għal-festa ta' Santa Clara. Issa f'dan il-festin kienu anka jużaw xi nar, kienu anka jużaw xi suffarelli u anka xi lob ta' nar żgħir. Bekk wieħed jifhem illi il-festin ma kienx isir ġewwa, imma kien isir barra. U l-unika parti tal-monasteru illi hija għall-arja aperta hija din il-bitħa. Bitħa fontana, bitħa kbira, u naħseb illi il-festin kien isir propju f'din il-parti tal-monasteru. Mela, il-festin kien jikkonsisti f'ħafna ikel. U naraw li nefku l-flus, is-sorijiet, fuq żejt, ħafna żejt. Jina jekk tħares lejn xi ikel illi s-sorijiet kienu jippreparaw għal xi festi oħra, jissemmew il-frittelle di formaġelle u il-sfinġe. Mela, kienu jippreparaw tip ta' ġbejniet moqlijin u sfineċ. Sfineċ kif nafuhom minnhom. Għalhekk kienu jixtru ħafna żejt biex jaqlu l-sfineċ u biex jaqlu dawn il-ġbejniet. Forsi kienu jaqlu xi tip ta' ħelu ieħor bħal tipu ta' donuts jew hekk, però hija ċara li ż-żejt kien jintuża speċjalment biex jippreparaw dawn il-ġbejniet moħlin u sfineċ. Kienu jixtru anke ħafna ċokolata, lumi, kienu jixtru tlet kannestri tal-lumi, li tlet kannestri li t-tini xifem illi kienu jippreparaw xi tip ta' lemonade, xi tip ta' xarba bil-lumi. Kien ikun awissu, kien qed tkun isħana u naħseb li xarba tal-lumi hija ħaġa li forsi kienet tkun friska u tajba. Kienu jixtru l-larinċ, imsimer tal-Romfolt, i bajt, zokkor, gallettini, hops u anka ġunġlin. Wieħed jista' jimmaġina x'tip ta' gallettini, forsi torti u kejkijiet kienu jagħmlu b'dawn l-ingredjenti. Però il-kontijiet ma jispeċifikawx x'tip eżattament ta' kejk jew x'tip ta' torta kienu jagħmlu b'dawn l-ingredjenti. Interessanti li kienu anka jagħtu flus il-furnar. Jiġifieri jew kienu jixtru xi hops forsi jew xi gallettini minant furnar barra mill-monasteru. Jew inkella jista' jagħtilkas ukoll li forsi kienu jippreparaw xi ħaġa li mbagħad xi tip ta' ikel illi kien isajjarhom il-furnar barra l-monasteru u jitħallas ta' xogħlu. Għandu issa għad-divertiment ta' divertiment fl-1770 sal-1787 kellhom is-suffarelli. Naraw li n-numru ta' suffarelli dejjem jikber fl-1776 xtraw 100 suffarell. Mbagħad fl-1787 xtraw 200, irdubjaw n-numru ta' suffarelli li kienu jixtru ta' Santa Chiara. Però mbagħad fl-1788 naraw illi ma xtrawx suffarelli is-sorijiet. Din mhix ħaġa daqshekk stramba, kif se norikom dal-waqt, ġara xi ħaġa fil-1787 illi
jista' jkun illi ġa li tom is-sorijiet inaqsu il-flus li kienu għedin jom fuq l-ob ta' nar. Issa naraw dal-wazz fuq xiex qed nitkellem. Kienu jixtru wkoll id-djam għall-ob ta' nar u da baqgħu jixtruh biex ngħidlek sal-aħħar sal-1790. Mela, hawnhekk qed taraw dokument li anka dal-dokument qiegħed fl-arkivi tal-Kurja u dan il-paragrafu fil-qosor jgħid illi il-Madalene, is-Sovjiet ta' Santa Maria Madalena, minnhom il-quddiem obbligati illi il-flus li jifdlilhom mill-festa ta' Santa Clara jużawhom biex jorganizzaw festa għal San Franġisk. Dan hija għadija l-isqof li jiġifieri qed jibatilhom din l-ordni u jiena nimmaġina li l-isqof f'dawn is-żminijiet, l-isqof li kien hemm preżenti fl-1787 li kien l-isqof Labini, kien bniedem sever, bniedem reliġjuż ħafna u l-istorijiet għalilhom ta' xi ġifieri li speċi mhux qed tagħmlu festa għal San Franġisk. Allora tixtrux suffarelli u daqshekk suffarelli u l-fostu jettom fuq suffarelli nonfuhom biex nagħmlu festa għal San Franġisk. Jiena naħseb illi xi ħaġa hekk ġarra aw illi mill-1787 kien jifdlilhom ftit flus u dawn il-flus kienu jiġu użati biex tiġi organizzata festa għal San Franġisk. Ninnutaw illi bdew 8 skudi, mbagħad daqqa kellhom 9, 10, 7, però ninnutaw li fl-1797 ma kellhom xejn, ma kellhom l-ebda flus ekstra biex ngħidlek biex jagħmlu xi ħaġa xi festa għal San Franġisk. Jiġifieri din naħseb kienet kustjoni naqra taħraq. Mela, għawek qed innaraw ritratt ta' Jeremy Bozeven, li kien antropologu kbir li studja l-festi f'Malta, u konkluda fl-studju tiegħu fir-riċerka tiegħu u konkluda illi fil-festa Maltija, il-festa Maltija hija moment meta wieħed jista' josserva devozzjoni tal-komunità lejn il-patrun, però anka devozzjoni Maltija għal reliġjon. Huwa osserva wkoll il-fatt illi element importanti tal-festa huma il-benefatturi u tkellem fit-tul fuq dan is-suġġett. Osserva li waqt il-festa wieħed jista' jara l-edejat, it-twemmin u l-valuri tal-poplu. Dawn l-edejat, valuri u twemmin huma xi ħaġa illi l-komunità taqsam li kollha jifhmu li kollha jiġburhom fl-istess mod, xi ħaġa li l-komunità kollha għandha biex ngħidlek. Hija okkażjoni ta' tiġdid ta' relazzjonijiet, huwa moment meta forsi wieħed jerġa' jintaqa' ma' xi familjari u anka forsi jġedded ir-rapport tiegħu mal-ġirien. U il-festa hija okkażjoni meta il-Knisja u l-komunità turi il-prestiġu tagħha. Fil-Knisja joħorġu l-fidet u jikxfu l-inef u x'nafin. Il-moment huwa biex il-komunità turi il-prestiġu tagħha kemm irikka, kemm għandha affarijiet sbieħ. Santa Clara mhix festa li forsi hija popolari ħafna jew kbira ħafna, però għada tiġi ċelebrata mill-Klarissi li huma sorijiet tal-klawsura ġo San Ġinjan. U fil-fema tiegħi il-mod kif dawn is-sorijiet ta' Klarissi jiċċelebraw
il-festa ta' Santa Clara, il-mod kif huma jiċċelebraw hija simili ma' kif kienu jiċċelebraw il-festa sorijiet tal-Madalena fis-seklu 18. Għalkemm nixtieq niċċara illi il-Klarissi m'għandhom l-ebda konnessjoni ma' sorijiet tal-Madalena. Però is-sorijiet Klarissi meta tkun ġej għall-festa jippreparaw u naturalment għandhom il-qudisa kantata u mbagħad wara naqra ta' festin żgħir għall-mistednin, għall-min jipparteċipa f'din il-festa żgħira. L-ispera li ħadtu pjaċir tisimgħu fuq il-sorijiet tal-Madalena u l-festa li kienu jorganizzaw fis-seklu 18 għal Santa Clara, nixtieqilkom kollha festa tajba, saħħa u ġid. Grazzi.